Skont l-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika maħruġ mill-Eurobarometer, f'4 xhur biss mindu Roberta Metsola ġiet eletta President tal-Parlament Ewropew, kienu rreġistrati qabżiet kbar dwar kif il-Maltin iħarsu lejn l-Unjoni Ewropea. Dan l-istħarriġ juri li 2 minn kull 3 persuni f'Malta għandhom opinjoni pożittiva dwar il-Parlament Ewropew, kważi terz aktar mill-aħħar stħarriġ li sar f'Novembru li għadda, meta kienu 39% biss li kellhom din il-fema. 3/4 tal-Maltin jemmnu l-isħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea hija xi ħaġa tajba, 12% aktar minn 6 xhur ilu. 4 minn kull 5 parteċipanti rikonoxxew l-importanza ta' sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, żieda ta' 16% fuq Novembru. Dan fil-waqt li 2 terzi ta' ċittadini Maltin jemmnu li leħinhom jinstema' fuq livell Ewropea. Bidla totali meta mqabbel ma' Novembru għalissa 6 xhur ilu inqas minn nofs il-Maltin kienu jemmnu li l-opinjoni tagħhom għandha valur. F'reazzjoni għal dan l-istħarriġ, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li l-Maltin qed jirrikonoxxu kif tħassib u anke l-aspirazzjonijiet qed jitpoġġew fuq il-mejda tad-diskussjoni. Metsola insistiet li tul il-mandat tagħha bħala President tal-Parlament Ewropew trid tara li l-entużjażmu u t-tama l-futur aħjar li kellna meta żilna li nissieħbu fl-Unjoni Ewropea jibqa' fostna u jissaħħaħ, u dan billi nġeddu l-proġett Ewropew li offra bosta opportunitajiet u ħajja aħjar għalina u għal uliedna.